Il-parruċċani Zebbuġin għandhom biex ikunu kburin war li sar restawr metikolus fuq l-istatwa titolari ta' San Filip, opra tal-arti li kienet saret minn Luigi Fontana fl-1863. L-Arċipretaħ Żebbuġ Father Daniel Cardona jinsab sodisfatt li r-restawr fuq l-istatwa sa fl-aħħar tlesta biex issa titgawda mill-parruċċani għal-festa f'Ġunju. Ħad gost ukoll il-bieraħ tlura u dal-ġranet hekk nara Żebbuġin japprezzaw ukoll dax-xogħol kollu li sar. Meta tara fluċuħ Żebbuġin sodisfazzjon u l-kuntentezza meta jaraw din l-istatwa restawrata, ma nistax ma nkunx iktar kuntent minn hekk. U fisser li l-appuntament li jmiss għall-istatwa hu l-ħruġ tagħha minn Niċċa fl-ewwel ta' Ġunju. Sal-ewwel ta' Ġunju jkollna l-fest nibdew il-festa ta' San Filip, festa nibdew b'mod kbir ħafna meta jkollna l-ħruġ uffiċjali minn Niċċa ta' San Filip. Ġifieri li ħafna wkoll isob bħala l-ikbar parti importanti tal-festa. L-intervent beda propju 6 xhur ilu meta l-istatwa nqalet minn Niċċa u minn fuq il-Bradella. Minn hawn l-istatwa twasslet fil-laboratorju ta' Victor Azzopardi Jewelers fl-Imrieħel. L-istatwa li hija magħmula minn 70 biċċa fidda immartellata iżżarmat biċċa biċċa biex inkixef il-qafas tagħha fl-injam. Hawnhekk instab li l-istatwa kienet imsewsa u ġarbet xi tiċrid fl-injam minħabba ċ-ċaqliq tagħha matul is-snin. Għalhekk sar xogħol speċjalizzat mill-kumpanija Recoup u minn esperti tal-injam biex l-istatwa tnatfet mis-susa u l-konsenturi fil-qafas ingħalqu. Barra minn hekk ħaddiema ta' Victor Azzopardi Jewelers natfu u illostraw il-fidda. Inbidlu l-imsiemer qodma li kienu qed jagħmlu reazzjoni mal-fidda u żdiedu oħrajn li kienu nieqsa. Imbagħad il-pjanċi kollha tal-fidda ssamru kollha mill-ġdid biex jerġgħu taw forma lill-istatwa. L-istatwa twaslet lura fil-Knisja nhar il-ħamis 24 ta' April fejn 10 irġiel damu madwar 5 sigħat biex daħlu l-istatwa li tiżen xi 150 kilo lura fin-Niċċa. Ix-xogħol kollu fuq ir-restaw ta' din l-istatwa sewa aktar minn 50,000 euro u l-fondi kollha nġabru mill-parruċċani fi żmien qasir.